Xinu jinnħema mill-laqda mużikali Madonna tal-Lord San Juan? Leo's Gore fil-ħamsa ta' Awwissu se jittella spettaklu li f'Malta ftitret bħalu fejn se jiġu mħalta flimkien it-tradizzjoni ma' l-innovazzjoni għax bħal ma jgħidu minn ma jibdilx jitqammel. Dan żgur mhux il-gax għall-laqda tagħna fejn iż-żgħażagħ dejjem iħolġu b'xi idea brillanti li jħallu lil-ħadd joħorġu għat-tliem. Għalhekk m'għandekx titlef dan l-ispettaklu. Ġara li ġejjin xi jibdew niżvelaw x'in ngħidin is-sorpriża. Mela int li qed tara jew tisma' dan il-messaġġ, appellalek li tħalli ħafna wissu vojta u żgur ma jiddispjaċikx.